L-awtoritajiet Maltin għandhom f'idejhom 23 persuna li qed jgħinu lill-pulizija fl-investigazzjonijiet brabta ma' traffikar uman. Kienet operazzjoni ta' suċċess għall-Pulizija Maltija li waslet biex tkisser ċirku ta' traffikar uman. Qed ikun allegat li madwar 20 persuna barranija nġibu Malta biex jaħdmu fost ħafna widiet firħa li kien se jkollhom kundizzjonijiet tajbin tax-xogħol u akkomodazzjoni xierqa. Iżda dawn il-persuni li jidher ma kinux imħaddmin fil-prostituzzjoni spiċċaw jaħdmu f'kundizzjonijiet ħżiena bl-awtoritajiet irnexxilhom salvawhom u ngħataw post adekwat fejn jgħixu. Min informazzjoni li għandu dan l-istazzjon, il-vittmi ta' traffikar uman ħadmu illegalment f'pajjiżna u kien hemm Ukrena miż-żewġa Malti li kkoordinat dan kollu. Huwa mistenni wkoll li l-vittmi jingħataw status ta' emerġenza minn Identity Malta bil-kundizzjoni li jitilgħu jiġdu fil-qorti. Intant fi stqarrija l-Gvern xejjen għal kollox rapport li ħareġ fil-Gazzetta Times of Malta fejn ingħad li l-awtoritajiet Maltin setgħu b'xi mod għenu lit-traffikanti biex iġibu lil dawn il-persuni hawn Malta jaħdmu f'kundizzjonijiet xejn tajba. Il-Gvern spjega li fil-każ m'hemm l-ebda uffiċjal involut. Fid-dawl li aktar hemm Ukren involuti f'dan iċ-ċirku ta' traffikar uman, l-istqarrija tal-Gvern fakkret li biftehim li sar bejn il-Gvern Ukren u l-Unjoni Ewropea, persuni mill-Ukrajna maċ għandhom bżonn viża biex jidħlu f'pajjiżna. Il-Gvern temm jisħaq li għall-kontrarju ta' dak rapportat mid-Times, l-awtoritajiet Maltin ħadmu bi sħiħ biex jitkisser dan iċ-ċirku ta' traffikar uman.